Ir-Reġina Elisabetta II konfermat il-preżenza tagħha għal laqgħa tal-kapijiet tal-Istati Membri tal-Commonwealth li se ssir f'Malta f'Novembru li ġej. Se tkun akkumpanjata mid-Duka d'Edinburgh, il-Prinċep ta' Wales u d-Dukessa ta' Cornwall. Ir-Reġina konfermat il-preżenza tagħha f'jum il-Commonwealth li kien iċċelebrat it-tnejn. F'dan il-jum is-37 pajjiż membru tal-Commonwealth fosthom Malta inaqdu mar-Renju Unit u tellaw il-bandiera tal-Commonwealth bħala kommemorazzjoni tal-jum iddedikat għal din is-sħubija ta' pajjiżi. F'messaġġ li bagħtet f'din l-okkażjoni ir-Reġina Elisabetta saħqet li hija ħerqana l-inizjattivi li jistgħu jinħolqu bejn il-membri tal-Commonwealth permezz tal-laqgħa ta' CHOGM ta' din is-sena. Tkellmet dwar l-importanza tal-valuri li tippromovi din l-istituzzjoni u fuq il-bżonn ta' dialogu bejn il-ġnus biex bekk minkejja d-diversità tal-pajjiżi tinħoloq komunità inklusiva. Il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li Malta se tibqa' taħdem favur il-prosperità u l-evoluzzjoni tal-Commonwealth biex din l-istituzzjoni tibqa' waħda relevanti. Fid-dawl li iktar minn 6% taċ-ċittadini tal-Istati Membri li jiffurmaw parti minn Commonwealth għandhom inqas minn 30 sena, il-Prim Ministru rrifera l-importanza li se tingħata liż-żgħażagħ fiċ-CHOGM f'Malta. Joseph Muscat saħaq li huwa biss permezz ta' armonija u għaqda tad-diversità fost il-ġenerazzjoni żagħżugħa li d-dinja jista' jkollha ġejjieni aħjar. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella fisser kif iċ-CHOGM ta' din is-sena se tkun edizzjoni importanti li tiddetermina il-futur tal-Commonwealth.